żmien propizju Malta lesta tirrikonoxxi lil Palestina bħala stat iddikjara dan il-Prim Ministru Robert Abela waqt attività politika tal-Partit Laburista bit-tema is-saħħa lil Maltin fil-Marsa. Hawnhekk Dr. Abela fakkar kif Malta flimkien ma' 3 stati membri tal-Unjoni Ewropea qablu li meta iċ-ċirkostanzi jippermettu jirrikonoxxu lil Palestina bħala stat. Dr. Abela sostna kif fl-aħħar sigħat Roberta Mezzola ippruvat tirredikola il-pożizzjoni ta' Malta dwar ir-rikonoxximent tal-Palestina bħala stat meta iħadet pożizzjoni li waslet biex inqatlu eluf ta' persuni f'Gaza bil-maġġoranza tagħhom huma tfal u nisa. Ma jien emment illi mal-paċi m'hemmx kompromessi ma' dak li jemmen fih dal-pajjiż, m'hemmx kompromessi ma' dak li hemm il-Kostituzzjoni tagħna, m'hemmx kompromessi taqs kif m'hemmx kompromessi man-newtralità ta' pajjiżna. Imma mbagħad imxejna pass ieħor. Meta kien hemm bżonn illi nikkuraw tfal trabi mill-Palestina, il-għajnejhom bidejna miftuħin biex ġew f'pajjiżna u tajnihom l-aqwa kura li hemm meħtieġa u dak tfal illum f'Malta jsibu darhom. Fil-Marsa l-Prim Ministru tkellem ukoll dwar kullana ta' proġetti li tisiru mill-Gvern immexxi minnu f'din il-lokalità. Intqal kif hawn ingħalaq iċ-ċentru miftuħ u l-pis ma ntefax fuq xi post ieħor semma l-binja antika ta' Trem Power Station li minn stat dilapitat se tingħata lura lin-nies hekk kif se tiġi rrestawrata. Imbagħad dal-Gvern mill-2013 il quddiem x'għamel. Għalaq dik li kienet pjaga f'din il-lokalità, l-Power Station l-antika. U llum issa rridu mmorru lejn il-pass li jmiss. Illi dik li kienet ġerħa l din il-lokalità nagħmluha ġawra. U tista' ssir ġawra u jien nemmen li tista' ssir waħda mill-isbaħ ġawar ta' dan il-pajjiż. U għalhekk illi bħalissa f'dak is-sit li għandu tant valur qed issir reviżjoni tal-pjan lokali mill-awtorità tal-ippjanar biex nidentifikaw dak li jkun l-aqwa għal din il-lokalità u mbagħad jittellaq proġett illi din il-lokalità se jkompli jitrasforma lokalità li jien minn qalbi nemmen li għandha tant u tant potenzjal. Il-Marsa li hija tant sabiħa u li rridu nkomplu ninvestu fiha. Meta mistoqsi dwar l-accounts mhux awditjati u mhux ippubblikati tal-Partit Nazzjonalista, Dr. Abela wieġeb hekk. X'qal Bernard Grek? Qal ma sabx awditur biex jippreżentalu l-kontijiet u ngħidlu b'min qed tipprova titħaq inti. Qed taħseb illi għadek kif kont f'tant snin illi ħlist it-taxxa jew evadejt it-taxxa sakemm imbagħad ma qabdukx l-awtoritajiet, dik l-istess mentalità għadu jaħseb li jista' jbella lil kulħadd. U mbagħad qalilna li se jippreżenthom u ma ppreżenthomx u hemmhekk ukoll fejn il-Kummissjoni Elettorali tittieħu ħsieb u li tagħmel xogħla. U tagħmel xogħla skont ma tgħidilha l-liġi. Però l-ikbar risposta titkun tagħkom illi fit-8 ta' Ġunju tibgħatu messaġġar illi le mhuwiex aċċettabbli illi partit politiku u min hu sfaċċatament jikser il-liġi tal-finanzjament tal-partiti. Dr. Abela semma wkoll inizjattiva Stabilità li se tibqa' mill-inqas Ottubru li ġej waqt li fakkar kif il-Partit Nazzjonalista u kontra din l-inizjattiva li qed tgħin kontra l-inflazzjoni. Il-Prim Ministru Robert Abela temm din l-attività politika b'dan il-messaġġ. Id-deċiżjoni hija f'idejkom fit-8 ta' Ġunju għatu messaġġ b'saħħtu. Ivvotaw lil kandidati kollha tal-Partit Laburista għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew, għall-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali sabiex b'dik it-turija ta' fiduċja nibqgħu nimplementaw il-manifest elettorali Malta flimkien, nibqgħu nimplementaw il-manifest tagħna l-Kunsilli Lokali u bekk nagħtu is-saħħa lil Marsin, is-saħħa lil Lawċin u s-saħħa lil Maltin.